Tanja Piżani hija magħrufa fuq TikTok b'videos li bihom tferraħ lin-nies. Iżda d-daħ li s-soltu hija magħrufa għalih inbidel fi bnar nhar l-erba' li għadda meta bina Karim ħareġ mid-dar u ma rritornax. L-erba' ħareġ u l-ommi Alla ġej u daqshekk ma rridux iżjed. Tanja qalet li meta bina kien nieqes kellha tidħol l-isptar għax sabula tumur fil-frixa u qalet li kienet esperjenza orribli meta taf li bina jinsab nieqes. Il-ħamis kelli nidħol l-isptar għax għamlu li l-strument biex jaraw x'għandi għax sabuli li għandi tumur fil-pankrija. U dak kien diġà jaf bl-affarijiet. L-isptar ġenninthom. Kol samja ħabba l-loppju xorta bdejt l-sukkor minn fuq. Karim li huwa bniedem mistħi u ta' ftit kliem qal jiddispjaċih li inkwieta lil familtu u lil ħafna nies imma spjegalna dak li għadda minnu. L-ewwel nett skużawni għax inkwetajt kulħadd u vera hekk dak ma bqajtx nirraġuna. Kif ħassejt x'kien ġara l-ommi. Askont naf x'inna nagħmel. Ħassejtni waħdi jekk jisu ħajkrolla kollox. Karim qal lil TVM News li huwa tifittex l-għajnuna biex ma jerġax jasal fit-tarf u jrid jagħti kuraġġ lil min iħossu bħalu. Jekk forsi għandhom bżonn xi għajnuna jew hekk ifittxuha, issib kollhom kien illum il-ġurnata ma jaqtawx qalbhom u nixtieq nirringrazzja lil dik il-persuna li sabitni hemm u għattilat nibża mmur id-dar bdejt panikja u kif da qabad u ċempilla Alla u hekk qiegħed. Tanja qalet li tirringrazzja lil tant nies li għenuha u lill-pulizija li semgħu l-karba tagħha għax issa maquda ma' bina.